Il-Fondazzjoni idejat nedit il-kors You Progress, kors li se jagħti toma lill-parteċipanti ta' x'inhi l-politika. Waqt it-tnedija kien hemm numru sabiħ ta' parteċipanti li se jeħdu dan il-kors. Parteċipanti li n-numru tagħhom s'issa jammonta għal aktar minn 40. Dominic Grek, iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Idejat, spjega ma' One News li l-kors mhux se jkun biss teoretiku. L-iskop ta' dan il-kors fl-aħħar mill-aħħar iktar mill-aspett akademiku se jkun sabiex nipprovdu formazzjoni holistika, ġifieri li nilħqu bilanċ bejn l-aspett teoretiku u anke wkoll l-aspett prattiku. L-aspett prattiku wkoll se nilħquh permezz ta' diskussjonijiet li se jkollna għaliex fl-aħħar mill-aħħar irridu li dan il-kors ikun esperjenza ħajja għal dawn l-istudenti ħanejtek li se jkunu qed jipparteċipaw f'dan il-kors minn issa sa Marzu tas-sena d-dieħla. Il-Kunsilliera Josette Busuttil li hija waħda mill-parteċipanti faħret din l-inizjattiva filwaqt li saħqet li dan il-kors se jgħinha fl-irwol politiku tagħha. Ħajjart li nagħmlu u ħadd l-interess li nagħmlu xina wkoll kandidata u kunsilliera, allura bekk nitgħallem iktar kif għandin nirreġi ruħi ma' kull problema. Preżenti għal din l-attività kien hemm numru ta' membri parlamentari, fosthom id-deputat Prim Ministru Chris Fern li saħaq li b'inizjattivi bħal dawn il-Partit Laburista jikber filwaqt li nimxu l-qudiem bħala soċjetà u pajjiż.